Statistika ppubblikata mill-Aġenzija Internazzjonali tal-Aħbarijiet CNN urid kif Malta hija tmien l-aktar pajjiż fid-dinja li laqmet kompletament il-popolazzjoni tagħha biż-żewġ dożi tal-vaċċin għal COVID-19. L-istatistika li ngħatat prominenza mis-CNN turi li Malta hija l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li laqmet kompletament nies kontra l-coronavirus. L-Iżrael tibqa' l-aktar pajjiż li laqam nies fid-dinja segwit mill-Ġibiltà li hija territorju tar-Renju Unit. Sa issa Malta laqmet bl-ewwel doża 14% tal-popolazzjoni. Intant, id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn għal 90% ta' persuni bejn il-85 u d-89 sena ħadu l-ewwel doża filwaqt li kważi 70% minnhom ħadu t-tieni doża. Fit-tweġiba li ta' fil-Parlament, Chris Fearn spjega li t-tilqim tal-anzjani tal-fuq minn 90 sena miexi ġmielu wkoll. Hekk kif 85% ta' dawn in-nies irċevew l-ewwel doża tal-vaċċin u 62% ta' dan il-grupp irċevew ukoll it-tieni doża. Għal ukoll li żewġ terzi ta' dawk bejn it-80 u l-84 sena ħadu l-ewwel doża tal-vaċċin għal COVID-19. Spjega kif l-awtoritajiet tas-saħħa ħarġu l fuq minn 10,000 invit għal persuni fil-kategorija tal-età msemmija. U qal ukoll li se jibqgħu jintbagħtu l-inviti lil persuni li ma rċevewx l-inviti fid-djarhom. Il-Ministru għas-Saħħa qal ukoll li ftit aktar minn 23,000 persuna huma meqjusa bħala vulnerabbli u kważi 14% minnhom diġà tlaqmu bl-ewwel doża għal COVID-19.